Fid-dawl tal-iskandlu 17 Black, il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia, fl-assenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat, saqsa lill-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici jekk hemmx persuni li qed jiġu investigati dwar din il-kumpanija sigrieta. Wara li nhar it-tnejn qalilna li hemm inkjesta dwar kumpanija 17 Black, jgħidilniex hemm xi inkjesta dwar xi persuni fiżiċi u mhux ġuridiċi biss dwar l-istess materja. Ma nafx il-Ministru Bonnici għandek xi informazzjoni li sa tagħti l-sedja fuq li saqsa il-Kap tal-Oppożizzjoni, Ministru Bonnici? Jiena l-informazzjoni li kelli tajta nhar it-tnejn m'għandix informazzjoni ulterjuri. Adrian Delia saqsa mhux biss lill-Ministru Bonnici, iżda anke lill-Ministru sabiex jispjegaw kif il-Prim Ministru jaf li m'hemmx inkjesta għaddejja kontra Kembri. Kif il-Prim Ministru jiddikjara illi jaf li m'hemmx inkjesti għaddejjin kontra Kembri. Fil-qosora da mhux ħin tad-domandi. Le, mid-dera m'hemmx għax kieku ġa għamxat. Le, ħassis qari ona oppoġenzja, ħax nirregala l-kamra. Ministru, sempliċement, iva jew le, ħassis qarja ministerjali? Ministru Bonnici fil-qosora kieġbu. Jiena m'għandix informazzjoni ulterjuri iktar minn dik li għaddejt nhar it-tnejn. Jiena dalgħodu kont f'konferenza viżita tal-aħbar fejn kien hemm il-medja preżenti dwar proġett relatat mal-ambjent, kien hemm ukoll l-Onorevoli Herrera magħna u kien hemm domandi li saru l-Onorevoli Prim Ministru jiena kont smajtu b'widnejja fejn il-Prim Ministru l-argument illi għamel huwa li din hija inkjesta dwar is-soċjetà 17 Black. Id-domandi lill-Ministri tal-Gvern ma naqsux. Dak li wieġeb il-Prim Ministru nixtieq nagħmel l-istess mistoqsija lill-Onorevoli Michael Farrugia jekk għandux informazzjoni kif il-Prim Ministru jaf li din l-inkjesta mhijiex kontra Kembri. Bażikament m'għandix iktar xi nżid minn dak li qal il-Ministru Bonnici, inkjesta maġistrjali li għaddejja inħallu l-inkjesta issir. Nixtieq insaqsi lill-Ministru Onorevoli Edward Cicluna jekk għandux stqarrija ministerjali x'jagħmel wara li qal li m'għandu ebda opinjoni b'mod assolut dwar is-17 Black, jekk għandux il-konfortu jserħelni x'moħħna illi dan bl-ebda mod ma jaffettwa il-finanzi tal-pajjiż rigwardant il-power station tal-Electrogas u s-supply tal-enerġija għal 18 il-sena sħaħ mill-istess power station. Nifhem li għandek qarrija ministerjali m'għandekx. Dan ifisser li minn 3 Ministri tal-Kabinett ta' Muscat ħadd ma wieġeb dwar 17 Black.